Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Avon Cosmetics, Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Inselmilkom eżis tal-ispettaturi għad-diġi moħra u bekk nilqakom għal programm ieħor int min int. Bla dubju ta' xejn jiġi li tħalltu l-Belt Valletta jekk forsi mhux biex tixtru, però tmorru tagħmlu xi passiġġata żgħira ħelwa. Sajb li ngħidilkom illi kull triq li tibda minn bib il-Belt dejjem tagħti għan-niżla sabiex fl-aħħar mill-aħħar twassalkom fix-xatt tal-Belt. Din għamluha hekk il-kavallieri bi ħsieb biex jekk ikun hemm xi invażjoni l-għadu idum iktar tela għalhekk ovvjament jerpu l-kavallieri. Pero iż-żewġ kavallieri tagħna llum żgur ma mxewx għad-dritta. Ħanaraw dan il-feature flimkien. Edina fuq it-taraċ il-ġdid ta' Bib il-Belt għal programm int min intu rċevejna dal-envelop. Issa. Hemm 6 postijiet issibu. Sa tkunu taħdmu bħala grupp da grupp 1, 2. Sa tingħataw cards li fuqhom se jkollkom indikazzjoni tal-ewwel post li għandkom issibu. Issa x'in jirnexxielkom issibu l-ewwel post. Sa tingħataw kard oħra bl-indikazzjoni tal-post li jmiss. Issa kollox tridu ssibu żewġ postijiet li kienu ntużaw. Għal-films li nħadmu Malta, 3 statwi u l-aħħar waħda se tkun sorpriża. Ġejjhom mela. Għandkom 15 minuta biex lestu l-isfida. Kull darba li taslu fid-destinazzjoni se jiżdidilkom il-ħin bħala bonus. Jekk taqtaw qalbkom fuq xi post u tridu timxu għall-limis, tingħataw penali u jonsilkom il-ħin. Tim il-Belt, jiġifieri suppost ma jinsu. Sa nsibuha. U għandna ġara. Għarret, għanna mappa. Ġifieri mhux se nitilfu żgur. Tlaqna l-ewwel envelop fejnu. Ejja don ħammorru għax 15 minuta. Naffejn għadi. Fej? L-ewwel isfel? Tlaqna jridu morru kwarta. Lifni għawek għarta don. Bull Street. Zika kunni Google ja Bull mxaħjar minn il-karta jien. Basta ċejt niġri. Bull, aħna qegħdin. Fuq net mela. Bull. U l-Bakery Street. Bakery, jena għabdu nizlu ġbin. Jena għabdu nizlu. Di, ma nafx. Ejja, dor. Di. Bata ħarsu le. Il-ritratti ta' ħares le. Għallu ġirija. Nara, u mux nara. Xarina xaħa. Di.
Mhux jieħdu li. Statwi. U hija Merchant Street mhux problema, tlaqna Merchant Street. World War Z, mela. Santa Lucia, fifa ti. Tlaqna, vamos. Ejja, tlaqna, modori. Għadda kif l-estejna minn Treasure Hunt, pero nifsadu hemm sissa għal-programm Intminent. Issa xqalet kol ma kalla tajt, tat il-mikrofon lili, sanajt issa-jien. Kif morna? Kif morna? Morna bomba, sibnijom kolla, kara u għetta lejna hija l-bed. Ta' Kienem t-nej daqxejn naqra wahda diffiċli. Fil-fat jina mort taħt bibek, sibt l-edha mek u ġbit kont tad-dawt fajtu nerġa l-ġrilura, ma batla sibta inti. Mux il-postijiet kienu easy. Il-fejk xbew l-envelopes kienu antipati. Vera intelligenti meħbijom. U waħda tefaw, naqra ma tefaw ġoħu eċa reġina, Victoria. L-oħra tefaw ġoħu l-box Agnes. Anka l-battikata li tawna frok ġifiri kienet ek dawra tont mal-belt. Minna għalem. Aha, taħseb. Bilħa, għax inti ħadd wrong turning u minna li wasalt malaj. Lura magħna fl-istudio u propju samija għandi l-protagonisti li għadna kif rajna fl-isfida tal-lum. Nilqgħu magħna lil Marco Luis Doneo. Grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Grazzi tal-li stidintuna. L-ewwel net, l-esperjenza tagħkom tiġru dduru fit-toroq tal-Belt Valletta kif kienet mat-tim tal-produzzjoni tagħna. Kamilli. Tajba kienet. Niġru għamilna. Ma kienx is-sajf. Kenna film nizraben komdi u ġifiri dik l-importanti. Dejjem ġawra, tuħu peċir, kontinu mandur naqra l-belt, ġifiri servitni tajjeb. Ħaġa kulturali l-belt dejjem. Nistanajt li kemm il-darba tħalt il-belt qatt ma ġrej daqsik. Dakinhar ġifiri. Kif kienet però bħala sfida ħassejtu għad diffiċli u nkella forsi kien hemm ċerti postijiet minnhom illi orrajt. Kien hemm minnhom daqsxejn prekattivi, ma kienux kattivi ħafna magħna ħalif. Le, tal-axħar ta' Pjazza Reġina fejn kienet moħbija ġviri, kienet daċxajn diffiċli. Għadkom il-problemi Reġina. Iva. Min ħbijin, għanzi maħbijom nix fil-ħwajjax Reġina. Imma Mark, inti mill-belt sewa taħseb li dik, speċjalment inti Luis, taħseb li kienet daċxajn ta' vantaġġ għalih li kien mill-belt il-postiet kien jafhom iżjed? On paper, għak tider, suppost kelli vantaġġ. Barra l-ewwel wieħed fejn hemm nistgħu ta' fuq il-knisja. Turi nistgħu ta' għaddisja Malta. Mimlija bijom, ma raftiġ dik. Għasidi, għasat kienet s-sġiwi, fej, mela jidnina statwa. Uħran ġeneriċi, kullħat jinduna bijom, anka turista. Ekku. U Luis, inti użajċi strateġiji partikolari għax rajnik li fħim minnom inti konti da tsibom iktar faċli minn Mark biex najdu hekk. Ifimni biex ikun onesta l-ewwel waħda l-iktar li jisni kif rajt ir-ritratt qed teħedina hawnhekk qiegħda xaraft il-bini l-ħajt tal-faċċata. Probabbli għax. L-istrateġija tagħha kienet jiġri. Però ħadmet. Jien niġri u ta' parsi s-sip l-envelop. Xejt lak il-ritm. Dik l-istrateġija tijak kienet. Għadġelu fit-tex u sib. Issa bl-Ingliżi, speċjalment għalik di Mark, jgħidu li behind every man's success there's a woman. Naħseb kienet daqsxejn. Ma tidirx. Ġifieri toqgħod ma ġembija quddiem. Kemmu fili. Il-fatt anka fuq l-istul ara. Ma ħanajdu hekk kif ibni. Tikkomplementak, bħalma nikkomplementa inti tikkomplementani inti. Inti tajjeb, you're only as good, bħalma jgħidu Ingliżi, daqs il-partner li jkollok. Ġifieri jekk jiena ħażin ħabba fik. Jekk jien tajjeb ħabba fija wkoll. U l-istess ħaġa. Negattiv, semmi pożittiv. Ejju, dona ja. Filgħodu nqumek not inlibsek. Ħanibqgħu daqsxejn mas-suġġett, tara. Ħanerġgħu morru fuq il-Belt Valletta sewwa. Li kienet dik l-iktar sfida li kienet faċli għalikom, ċew l-iktar envelopes isibtu malaj. U l-għamil aħħar waħda, il-funtana ta' Tritoni.
Għaliex ovvjament kulħadd jaffejna l-fontana. Qamar jaffej qiegħda dik small. Għadna nfittxuha fil-xismu fl-ilma. Qed forsi tkun qiegħda hemm, mu Sibna li kien hemm klu ieħor hemm. Ma sibnija. U apparti dik ta' Reġina mbagħad li kien hemm l-oħrajn li forsi tajdu kienet daqsxejn diffiċli dik ukoll. U anke dik li kien hemm fit-tara ċinsejt tal-imatri u kienet isa ġol ħajt, isa ġo bokka fil-ħajt. Sansejt, mill-biraħlaw. Ta' Sada Merkanti, kien hemm għadha Sada Merkanti. U fej kien hemm dak it-taraċ tal-gwerra. Ta' World War Z, u dik flok kienet hawn kienet hemm. Mela, Marco Luis, grazzi ħafna tal-li ġobkom tiġu, nisperaw li wkoll ħadtu gost bl-isfida li tajnikom aħna. Grazzi ħafna, jiena lilkom it-telespettaturi ħanibatkom għal waqfa qasira ta' reklami bqgħu magħna però. Kontu tafu li f'waħda mill-kantonieri fil-Belt Valletta jgħidu lider wiċċ ta' Gran Mastru li l-ispirtu tiegħu baqa' maqbut hemm? Ħamorru ħanaraw dan il-feature flimkien u qogħdu ftit attenti għax forsi din verità u mhux leġġenda. Ħammorru għal waqfa qasira però bqgħu magħna lix eżattament kif niġu lura se niltaqgħu ma' grupp ta' nies illi permezz tal-upsailing u anke iż-ziplining qegħdin jgħinu lil ħaddieħor. Interessanti ħafna veru kif tista' tgħin il ħaddieħor bil-passatemp tiegħek stess. Ibqgħu hemm. Żgur li xi darba jew oħra smajtu bil-Malta Red Cross, għaqda li taħdem mod volontarju sabiex tgħin kemm lill-Pulizija, lill-Forzi Armati u anke lill-Protezzjoni Ċivili. Propju fil-feature li jmiss ser immorru narawhom waqt li kienu qegħdin jagħmlu t-taħriġ tagħhom. Ħanaraw flimkien.
Mela, biex noħolqu awareness għal-xogħol siwi li jagħmlu Red Cross, għamilna drill, provajna niġbdu naqra ritratti b'mod differenza, b'angoli differenti tax-xogħol li jagħmlu biex insalvaw persuna li ovvjament mhux vera weġġet iżda għal-fini tal-photoshoot biex noħorġu xogħol siwi tal-Red Cross kif qed ngħidu. Bħala pazjent ħassejtni vera safe waqt l-operations minnu nnifsu tisma' ovvjament qed jgħidu bejnietom it-tim tħoss li hemm coordination vera tajba, bniedem speċi l-lead jew l-oħrajn jobdu jew kollox kif suppost, tħossok vera safe, tħossok li hemm xi ħadd qed jieħu ħsiebek. Ovvjament kelli l-vantaġġ li jiena bħala attur pazjent ma kontx qed inħoss juġeħ ta' vera, ġifieri sem nista' nirrakkonta esperjenza ma on the whole tħossok vera safe. Teamwork vera tajjeb. Red Cross hija għaqda volontarja, parti mill-familja internazzjonali, volontarjat min-nies li qegħdin fiha huma kollha volontarji, noffru training għal volontiera, esperjenzi barra, kemm fil-parti medika, water rescue, land rescue, logistika, communications. Waħda mill-iktar affarijiet importanti li nagħmlu hija l-disaster management li taħt il-disaster management jgħu ħafna setturi oħra. Nibdew mill-ambulance service, l-medical services li huwa l-pre-hospital. Units oħra li għandna wkoll minnhom li qegħdin stazzjonati Mater Dei, inkunu nistgħu nassistu lill-isptar meta jiġru inċidenti kbar. Barra minn hekk ovvjament jidħlu ħafna loġistika u ovvjament ħafna training lil volontira tagħna u ħafna opportunitajiet fuq il-parti medika. Nafsu ħafna fuq il-parti medika, iżda mhijiex kollox, aħna nippruvaw nieħdu il-parti medika f'kull parti li pazjent jista' jkollu. Bħala ritratti kienu naqra challenging peress li kien hemm upsailing u li hekk, però Red Cross armati ħafna tajjeb, allura bl-apparat tagħhom stajna nollew iktar u naħdmu tajjeb ħafna. Rajna l-lum nistaw namlu rope rescue u land rescue, namlu USAR li hija Urban Search and Rescue, dejjem fuq il-parti medika. Jiġifieri
li nassistu lis-civil protection, lill-army fil-parti medika tal-proċess kollu. Mela, bħala xut kienet naqra żgħira challenging, għax id-dawl peress li konna qegħdin fuq ġewwa hekk ma kienx daqshekk faċli biex issetjawh. Ma naħseb li għandna riżultat tajjeb u sodisfaċenti. Da kollu jsir minn nies volontari, mill-ħin tagħhom, biss il-volontarjat b'esperjenza nista' ngħid li meta tiġi biex tagħti volontarjat tispiċċa tieħu iżjed milli tagħti. Aħna bħala volontiera nieħdu ħafna esperjenza, nafsu ħafna fuq edukazzjoni fil-first aid. Kif qatt qabel ukoll nieħdu ħafna opportunitajiet barra minn Malta peress li r-Red Cross hija internazzjonali. Bażikament, ir-Red Cross diki, ir-Red Cross hi assistenza kull fejn hemm bżonna. Npoġġu hekk, jekk jiġri xi ħaġa jkolli ċans nażel min jiġi salvani, nirrikorri għar-Red Cross. Daw kollha li jsuqu jagħtu xi tip ta' għajnuna lil Malta Red Cross tistgħu tagħmlu dan billi tikkuntattjawhom fuq il-Facebook page tagħhom. Jiena ma tfadali xejn li nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin, però tajjeb li nerġa' nfakkarkom dwar il-Facebook page tagħna billi tiktbu Mediacast MT. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna, narakom il-ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao.